Wara li tberbqu mal-120,000 euro minn flus il-poplu fuq David Walliams għal serata ta' 2.5 snin, il-Prim Ministru Robert Abela baqa' joħroġ u għall-Kummissarju tal-Films Johan Grech. Din il-ħela ta' flus li minna l-producers lokali ma ħadu xejn ġiet ikkundannata minn diversi persuni li jaħdmu fl-industrija fosthom minn artisti lokali kif dawn jingħataw budget mill-aktar miżeru għal produzzjonijiet lokali iżda l-Gvern tal-Labor ma sab l-ebda problema li jberba' 120,000 euro għal preżentatur barrani bl-iskuża li din saret għal raġunijiet ta' marketing. Fl-aħħar jiem anke l-editorjal tat-Times of Malta ddeskriva dan id-tberbiq ta' flus bħala money heist fil-waqt l-editur sostna li Johan Grech għandu jirreżenja minnu fih. Iżda l-ġimgħa filgħodu meta l-Prim Ministru Robert Abela kien affaċċjat bid-domandi ta' Net News huwa kien pront ħareġ u għall-Kummissarju u qalilna li għandu fiduċja assoluta f'Johan Grech mhux hekk biss iżda skontu anke l-poplu għandu fiduċja fih għaliex imur tajjeb l-Open Days li organizza. It-Times għatlek li l-flus li tberbqu fuq David Walliams kienet money heist. Xi twieġeb għal dan għandek fiduċja f'Johan Grech? Għandi fiduċja sħiħa f'Johan Grech u naħseb il-poplu għandu fiduċja f'Johan Grech għaliex jagħmel Open Day u jattendu għalija 33,000 persuna u dik turi kemm il-poplu qiegħed juri fiduċja f'din l-industrija. Din il-ġimgħa anke l-Ministru Clayton Bartolo baqa' jiddefendi l-eluf li ttajru mill-Gvern fuq il-Film Awards. Nifmeksoli Williams għena biex nipromovu l-prodott tal-films ġewwa Malta. Mhux biss Williams, iżda dak kollu li nkunu qegħdin nagħmlu bħala marketing biex aħna nattiraw ix-xogħol lejn pajjiżna. Għandi konfidenza sħiħa fil-Film Commissioner Johan Grech. Intant sallum in-nefqa totali tal-Malta Film Awards għadha ma ġietx ippubblikata, iżda diversi rapporti jindikaw li x'aktarx din tammonta għal ftit aktar minn 1,300,000 euro. Mill-Ministru Clayton Bartolo propju ftit tal-jimilu ma provda l-ebda data dwar meta se tiġi pubblikata n-nefqa totali, iżda kien qal biss se tkun ippubblikata fi żmien li ġej. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm ħafna li qalu li quddiem dawn l-istejjer kollha li assistejna għalihom Johan Grech għandu jirreżenja immedjatament bil-kritiċi tiegħu jgħidu li Grech għadu medi fuq l-hemm imsejjaħ ego trip iffinanzjat minn fondi pubbliċi.